Issa ħnitkellmu mal-mistednin tagħna għandna l-Istur Victor Galia, grazzi tal-qiegħed magħna, il-kap tal-network u xek tal-kulleġ. Grazzi lilek u wasalli. Grazzi l-semmija. Grazzi, ħafna importanti ħafna u nidu pjaċir nitaqgħu magħkom għandna lill-Dr. Ruben Paċ u xek, grazzi tal-qiegħed magħna wkoll. U mbagħad għandna lil Nicole Fassallo u xek, korista u Fiorella Correiro, iż-żgħira tagħna u hekk solista. Ħajja nitkellmu ftit fuq din il-pjattaforma li qed iniedi l-kulleġġ. X'inhu mal-miri tagħna fil diġà tkellimna ftit fil-passat, imma forsi daqsxejn nfakru ftit. Nfakru meta titkellmu l-kulleġġ Mikel Anton Basta li jiġbor fih danu l-iskejjel tal-istat tal-arti viziva u performattiva. Allura għandek l-iskola tal-arti l-belt, l-iskola tad-danza u sfin, hawnhekk il-blat tal-bajda, l-iskola tal-mużika, l-ħamrun u anke għawdex għandek il-Visual and Performing Arts School. Dawn flimkien jiffurmaw bħala kulleġġ. Kull skola għandha l-amministraturi tagħha, ma mbagħad għandek il-kap tan-network tal-kulleġġ li jmexxi dawn l-iskejjel għall-viżjoni komuni. U waħda mill-viżjoni tagħna apparti illi l-istat joffri it-talim, jekk hux vuċi jew inkella strumenti jew inkella hux acting jew mill-arti tantem. U dak li jkun qed jieħu gost jitgħallem għall-amor propju tagħha jew inkella dak li kif ngħidu bl-Ingliż self-development. Morna altru minn hekk. Grazzi għal Dr. Paċ li ħoloq din il-pjazza forma issa jitkellem aktar dwar għall-belt il-bniedem. Lan tagħha bażikament huwa li l-kulleġġ irid joħloq produzzjoni għolja da darba fis-sena. Fejn jiġu ngaġġati numur ta' professjonisti kemm barra minn Malta ma' ukoll Maltin. U nagħtu opportunità li l-istudenti ta' disċipline differenti jixxedew jaw jew jieħdu sem the actual production. Jiġifieri qed nippruvaw inqarbu il-talim mal-industrija kreattiva. Jiġifieri llum kulħadd jaf li l-industrija tad-divertiment kibret ġmiela grazzi għall-investimenti li saru fis-settur matul is-snin. Qatt fadal ħafna xi jsir hawn Malta għax meta wieħed joqgħod iqabbel x'isir. Dinha dejjem jesu fejn it-tlum meta speċjalment performing arts dejjem. Ikollok ħolma il-mira speċjalment għalli għażi kollok xi esperjenza. Għandek ċans ta' sal, jekk inti timmira għall-baxxir iktar hemm ċans il-lid. Dak il-idea. Dr. Paċ, ħa nitkellmu fuq din il-produzzjoni, però qabel inti bħala artistic director sewwa. Ma nixtieqx li nibdew nitkellmu fuq qabel ma nitkellmu anke fuq il-valur ta' żvilupp personali meta wieħed jitgħallem dawn il-performing arts, ġifieri lil-in mill-palk, lil-in mill-palk jiġifieri jew il-post li wieħed ħajjeżibixxi ruħu, ma anke għall-iżvilupp tal-persuna, għall-iżvilupp ta' kif tikkomunika, kif titkellem man-nies, kif tersaw qudiem in-nies. Iva, il-pjattaforma Belt il-Bniedem tinvolvi li tieħa taħdem ma' ammont sostanzjali ta' nies. Per eżempju, fl-opera film kellna l fuq minn 300 ruħ għaddejn f'daqqa u nies li jaħdmu minn oqsma ta' arti differenti, ma għandek nies li ġejjin mill-arti viżiva, nies li ġejjin mid-drama, nies li ġejjin mill-mużika. U inti trid tidra, ma tridx tkun jekk inti pereżempju mużiċist professjonista, ma tridx tkun bħal dak iż-żiem il-bixxetru. Fuq il-mużika biss, inti trid tapprezza u tifhem ukoll l-arti l-forum tal-arti l-oħra. Importanti wkoll tkun taf il-bażiċi tagħhom biex tkun tista' tikkomunika mal-artisti l-oħra waqt il-produzzjoni. U dan iwassal għall-żvilupp personali għaliex inti qiegħed ittejjeb dawk li ngħidulhom l-interpersonal skills waqt kemm waqt il-production u anke biex tuża mbagħad il-qudiem fil-ħajja. Belt il-medium tiffoka mhux biss fuq opri, meta ngħidu produzzjoni multidisciplinarja, tista' tkun opera, tista' tkun musical, tista' tkun play, tista' tkun film. Fil-fatt issa ħdimna opera film. Ekku, fil-fatt xtaqt xrajt li terminoloġija opera film kont kurjuż għal xejn tfisser u saqgħet tispjegali filmat ta' opera. Immaġina. Mhux filmat ta' opera fuq stage, però hija huwa bħal film normali. Ġifieri jekk pereżempju għandna xena
fejn seħħet fi strada stretta fil-film, aħna morna strada stretta bil-kameras nifilmjaw hemmhekk. Id-differenza bej film normali u film opera film huwa li l-kantanti flok jitkellmu ħafna mill-ħin għax hemm ħin li jitkellmu, flok jitkellmu huma jkantaw. Però inti m'għandekx stage bil-props u daw l-affarijiet, għandek il-post propju. Li naturalment toffri sfidi differenti ħafna. Toffri sfidi kbar, għax it-tinjat tal-opera film Blood, The Island Fortress, isaħ kollu ġo shelter. U daġ bidniħ kollu fi shelter tal-melliħa. Għattajna jumejn mil-ħamsa ta' fil-ħodu zal-axa ta' bil-lejl ġew, ġifiri esperienzajna u koll xieġifiri ta' oġu shelter. Li ma' tanċ kien esperienza sabiħa. U minnajr mandek. Il-ħbit mill-ajru, ġifiri. Eżatt. Sempliċement biex tkun ġo fiha, sepp wara. M'għandekx iħsib li ħajaq kollox wieħed intrad. Ġifiri wieħed biss jista' jimmaġina. Ġifiri dika minnha nifisha kienet esperjenza. Però l-iktar ħaġa importanti li ntellgħu l-produzzjoni u ntellgħuha b'mod tajjeb, l-iktar ħaġa importanti huwa li waqt il-produzzjoni, waqt il-proċess, il-proċess huwa kważi ngħidlek iktar importanti mill-prodott finali għalina. Għax aħna waqt il-proċess nintegraw l-studenti, palma għanna l-Fiorella, li kienet solista fl-opera film, u ukoll kienet parti mill-kor ta' tfal, pero kellha parti solista Fiorella, u Nicole kienet parti mill-kor tal-gbar. Tal-opera film ukoll. Tal-opera film. U dak il-lat, dak li huma prattikaw u talmu fl-iskola setaw japplikawh ġo produzzjoni partikolari, forsi Nicole tgħidilna dak xejn. Il-proċess x'kien jinvolvi mill-lat ta' kant tal-kor. Iva, jiena nistudja l-mużika klassika, l-vuċi klassika ġewwa l-Iskola tal-Mużika ta' Malta. U kellna l-opportunità li ġiddi l-opportunità biex nieħdu semm u għamilna l-auditions. Kellna diversi provi mal-maestro Riccardo Bianchi u mbagħad imxejna l-recording fejn irrekordjajna l-audio. U mbagħad wara li l-audio kien less kellna l-filming li għalija personali kienet xi ħaġa li qatt għamilt f'ħajti qabel. U kont qiegħda naqgħad xi ħaġa li jiena verament inħobb il-kant ma arti viziva issa qed napplika. Jekk qed tifhem sew il-vuċi ġiet rekordjata separatament. Ġiet rekordjata separatament. Dik element tekniku issa wkoll ta' kif inti it-temp ħażhom it-temp u l-espressjoni tiegħek. Ma dak li tisma' eżatt. Mhux hekk appuntu altru hija ġo sound studio, altru hija ġo sala stretta jekk niftikar. Iva. Ġifieri biex għadu sem fil-recording. Iva, żgur kif Fiorella. Studio. Tkellem daqsxejn fuq l-affarijiet li għamilt ma' nisma' Ruska fil-kor ta' tfal u mbagħad il-parti tiegħek bħala solista. Mela il-parti tiegħi bħala solista kienet li konti fl-Żgħira b'isem Dorothy waqt il-gwerra u ħafna mill-parti tiegħi kienu ta' dwejja ovvjament għax l-ewwel il-parti tal-film kienet fuq ir-romanz u l-ħajja normali. U mbagħad ġiet il-gwerra u affarijiet hekk. U jiena l-esperjenza tiegħi kienet sabiħa ħafna għax titgħallem ħafna affarijiet. Tara n-nies ikbar minnek jagħmlu ħafna affarijiet speċjali u jien tgħallimt ħafna minnha. Il-inkanta 4 snin. 4 snin, u kemm għandek snin? Għandi 11 sena. 11 sena, ilek. Ġibili, ilek 4 snin u għandek 11 sena. U tmur tistudja l-kant? Jien immur l-iskola tal-mużika, kor hemmhekk u il-lezzjoni. Eżatt, kull dis-sena kull ħamis u l-allema tiegħi hija ismu Ruska Tart. U vera għallima tajba u iqazet lili biex nkun mitfall kolla. Il-partijiet. Eżatt. Is-santi meta tiġi biex tmur għal-lezzjonijiet. Ġifieri li tad-dar tgħidulhom ejja ħammorru jew m'għandix ħabti timmur u m'għandix ħabti timmur għal-lezzjoni u għax intom nippreferi noqgħod nilgħab ftit. Jiddependi ħafna kif qed inħossni f'dak il-mument. Għal kultant nkun għajjena u kultant
irtimur norqot. U imma mbagħad kultant inħoss snija kif kolli ħeġġa biex imur kanta xi nħobbu il-kant u jien vera nħu pjaċir fil- U darb li qed tgħidha anke tirrispondi b'mod onest li xafna drabi, speċjalment meta inkunu għandna tfal qed immorru nistudjaw strument, jekk biex lezzjoni tal-kant, jekk biex lezzjoni tal-teatru. Jeħtieġ disċiplina, disċiplina llum ma tantx hija suġġett favorit. Daw illi wara kollox ikollok ir-riżultati. Li sabiħ dan il-kulleġġ, kuntrarju għall-kulleġġi l-oħra, l-edukazzjoni mhijiex obbligatorja, jiġifieri l-istudenti 3,500 studenti huma reġistrati f'dan l-iskejjel. Madwar 3,500 Malta Għawdex. U jiġu minn jeddhom għax iridu jiġifieri dawn. Jistaw jistaw, mux pal-iskola, għat mux, għat l-tim, ma naħtu xie viċitazzjoni, u xaħ. Minn jieġi, jieġi għax vera rrit, allura il-kiftejt, il-prodott u ġenwin ħafna ktar mill-li xaħġa ktar mill-la tabil fors. U dina kħet l-għol t-esperienza ta' kom it-nejn, fej qed jihdu sem issa fuq produzzjoni fejn qed taraw kif qed ngħidu għal Dr. Paċi wkoll l-aspetti kollha issa mhux biss il-parti tiegħek u tikkonċentra fuq dak li tagħmel inti imma qed twiesen u tisma' u tieħu sehem ukoll f'dak kollu li qed jiġi malwarek. Għalija personalment iva, qatt ma kelli dik l-opportunità s'issa u napprezza ħafna u tallimt ħafna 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 minnha. Tajjeb. U inti wkoll inti naħseb tewwel darba wkoll għadek żgħar, imma insomma, baqalek ħafna ħafna x'ti tagħmel. Fil-fatt se tħajjart ta' tistudja drama wkoll u xejn. Min hekk, jiġifieri minn din l-esperjenza mbagħad. Jiena kuldejjem kont inħobb il-performing arts, kuldejjem anke sfin u kollox. U id-drama iktar narah jien, per eżempju, meta tkanta, trid turi li tkanta, drama jgħinek ħafna anke fil-kant biex turi l-affar kif qed tħossok u hekk. U anke kif il-body language tiegħek tgħallem ħafna fuq u huwa xi ħaġa mhux hekk li jiġi kuldejjem. Eżatt, din interessanti u forsi hawnhekk fejn qed taraw fil-verità ġifieri r-riżultat ta' din it-tip ta' esperjenza li wieħed imiss ma' anke performing arts oħrajn u jista' wkoll jitħajjar jestendi l-portafol tiegħu. Infatti dan huwa commitment ta' kull sena, jiġifieri l-opra film. Kitiba Dr. Paċ kienet specifika għal dak il-produzzjoni. Ma din is-sena wkoll rridu nagħmlu xi ħaġa oħra u allura forsi tajjeb jekk nitolbu r-reġija tella l-email tal-kulleġġ fejn dak li jkun irid iktar informazzjoni jista' jiqbilna u jdommu kuntatt. Sena waqfa qasira reklami kif niġu lura naraw il-film madan inkomplu mid-diskussjoni tagħna. Qegħdin nitkellmu fuq pjattaforma Belt il-Bniedem, xek li qed titkellmu mal-mistiddin tagħna, skużawni, mill-kulleġġ minn kien Anton Vassalli, konna nitkellmu wkoll fuq produzzjoni film opera jisimha Blatt u aħna daqsxejn it-trailer tagħha. Salib.
voċi Angelika ta' Fiorella Kolejro fl-axħar ukoll. Rajna ftit dan it-trailer. Forsi tista' Dr. Paċ tispjegana ftit il-plot x'kienet u l-istorja x'kienet. Mela il- Diġà għaltilna ftit Fiorella wkoll fil-fatt daħletna fl-atmosfera rajna. L-istorja issejħ ftit qabel u waqt it-Tieni Gwerra Dinjija f'Malta fejn għandek il-Medlin li hija tfajla mill-belt hija pjuttost daqsxejn għaper middle class, fil-fat kun tifla waħeda li kien rari dak iż-żmien. U n-namra tagħha ikun Marco, ikun Taljan, businessman, però ikun fasċist. U dina il-fat li huwa fasċist toħloq problemi ma' missiera. Għax missiera Sur Charles ikun jaħdem mal-Ingliżi u jkun imperialist. Allura malli inta għawdaw mill-ewwel kien ċeħel barra mid-dar. Sa tant għandek il-kelinu اللي يرپرزنتا الهديم يرپرزنتا السوشياليزم ويت يكبر مقبوض بين الامبرياليزم والفاشيزم اللي هو كل يفانسيا للمدلين بيرو كيف تيدلو حبيباتي او بسي اللي هي بار ميد في سترادا ستريتا هو اتماندو تشانس عليها علاش او جاي من الكلاسي تاع الهديم قبل ما دان التريانجلو هم حبا يكولو تشانس يسفلوبا في المود تراديزيونالي كيف يسفلوبا فلوبري في الفيلمز تفقى الغوارة موسوليني في الفلاشة تا جونيو عيد الدكيارة غوارة فوق الانجلترا وفوق فرنسا والورا فوق مالتا وكل خات في اي سينيور كبير زاير هاي كلاس لو كلاس whatever كل خات يسبتشا جو شلتر علاش يبدو لير ريدز و امك من جو شلتر احنا نبدو نراو l-istejjer li qed jiġru barra shelter. Pereżempju waqgħu t-teatru, ġew tawna l-George Cross, u mbagħad jidħol l-istessu ħajow bil-konvoj. Imma dawn jibqgħu fi shelter, imma fl-aħħar nindunawha fejn baqgħu fi shelter. So ħallu ftit daqsxejn. Din il-produzzjoni deret diġà u x'hekk fil-pubbliku. Bħala premier iva. Bħala premier? Ma l-ħsieb huwa li nippreżentaw festivals barranin. U allura ma tantx ħodu gost li inti tagħmel wide exposure bħalissa ma l-ħsieb. Illa lex jiġifieri mit-trailer nimmaġna. وħafna t-respettatori bħali taqbadhom il-kurzita biex jaraw. Tidher li hija produzzjoni interessanti ħafna anke minħabba l-fatt kif qed tgħid marbuta fl-istorja ta' Malta wkoll, jiġifieri għandek u min jaf kemm seħħew stejjer bħal din il-plot waqt il-gwerra stess. Ġifieri nimmaġna li tkun interessanti. Nicole, inti bħala tfajla dik żagħżugħa, nitkellmu fuq il-gwerra, kif tipprepara ruħek, kif tifhem x'seta kien is-sentiment ta' dak iż-żmien? Sa veru forsi llum naraw l-aħbarijiet gwerra li hemm, l-ġlieda l-għaw, esplużjoni li hemm, ma nimmaġina li nifhem ukoll li hija differenti ħafna milli fil-fatt tgħix dik it-teddida ta' kuljum. U inti li għadek żagħżugħa li forsi mhux bħalna il-gwerra smajta tissemma ħafna drabi għandi kurzita kif tħares liha. Il-gwerra in-partikolari t-tieni gwerra dinjija tinteressani ħafna bħala żmien u naqra ħafna fuqha u ifhem kien żmien li batew ħafna nies u għallem id-dinja. Biex ippreparajt għalija ħafna drabi bħala kor konna jew in-nispi shelter jew fil-bars, kelli parti fejn kont il-maid ta' il-karattru prinċipali. Titħol fl-atmosfera bla ma trid għax il-kurzità tagħha l-qasit il-gwardinija ftit li smajt jien jien minn kell kien perjodu mill-iktar ikraħ u tal-biża, però l-laqdaw u l-biberiji li kien għaw forsi huma jisbqgħu dawk li għandna llum. Allora forsi hija kważi kważi kuntrast kbir bejn dak it-teddid u fl-istess ħin. U apart minn hekk inti tkun qiegħed fix-xena ma' sħabek li qomt fil-ħamsa u qiegħed fuq il-post magħhom fil-ħamsa ta' filgħodu ipreparajt magħhom. Tinbed dik iċ-ċertu waqda bejn kulħadd fejn il-parti prinċipali kulħadd jingħaqad flimkien. U jisek bla ma trid tidħol fiha jekk qed tisma' s-sirena, tafli set tibda ġifieri. U inti Fiorella, senti għandek żgħira, u inti għad ukoll il-parti tiegħek kellha ftit ħafna partijiet ta' dwejja. Issa inti qed kanta. Ġifieri qed tieħu pjaċir, qed tferraħ fl-istess ħin qed kanta xi ħaġa ta' dwejja. Kif tħoss, kif ħassejtek fiha diema qed kanta xi ħaġa ta' dwejja? Jaqbdu dwejja qlilek ukoll jew kif tħossok meta tkun qed kanta xi ħaġa?
jien aktar li taqbad nitwija jien ukoll għax is-suġġett li qed inkanta fuqha u hija ta' dwejja, il-gwerra mhijiex xi ħaġa sabiħa assolutament u jekk u jiena id-dar nkun vera hekk kalma u pjaċir. Aħseb wara dak iż-żmien. Meta tkun naħseb wara timmaġina x'kienu jgħaddu tfal bħalek, naturalment, u x'qed jgħaddu llum. Tfal bħalek, mhux Malta, imma f'pajjiżi viċin ukoll. Insomma, produzzjoni oħra li jmiss, ħa nitkellmu sa fuq li jmiss. Jew li diġà saret jew li jmiss, għax hawn kemm dubju jiena. Kienet diġà saret opera live imma sewwa swar xejn. Swar eżatti. Fil-fejn u 18. Forsi tispjega Ruben it-trilogy. Iż-żewġ l-opera swar u l-opera film Blatt huma konnessi għax huma ċiklu ta' tliet opri li qed naħdem fuqhom jiena u George Perez. Il-librettist kif ukoll Amy Borch li hija studenta li qed taħdem ma' George biex jikbu issa l-libretta t-tielet waħda sewwa. Il-kunċett li għad it-tliet opri huwa l-kunċett li dejja ta' assedju. Fil-fatt swar Behind the Fortifications li t-tellet l-2018 bħala parti mill-Festivalista l-Valletta 18 isseħ waqt l-assedju l-kbir. Però dik kienet opera live u kol kien hemm l-istudenti involuti, però meta inti għandek xi ħaġa live hija xi ħaġa kompletament differenti minn l-opera film. U meta għandna fil-fatt aħna nduru t-tieni assedju t-tieni gwerra sewwa u bħalissa qed naħdmu fuq il-libretto l-mużika tat-tielet waħda li il-bambin irid ntellgħuha fit 2025 jisimha trap li waqt li konna off-kamera konna nitkellmu fuq dawn l-affarijiet aħna li titkellem fuq l-assedju tal-Maltin fuq minfushom. Fassedjajna l-pajis bil-bini, bil-ħsara fl-ambjent, kif il-bniedem qed jassedja lilu nnifsu in ġenerali. Rabta interessanti li taqgħodhom flimkien. Iva, u dik taqgħet li tal-jumma flimkien. Però il-produzzjoni li jmiss fuq il-pjattaforma Belt il-Bniedem issa biex immorru lura hemmhekk tas-sena d-dieħla mhijiex mużika tiegħi. Sawa. Il-proġett jismu Ġawar Misjub għalfejn. Għaliex hija mużika ta' kompożituri Maltin tal-opra li aħna sibna fl-arkivi. Sawa. Illi jew qatt ma ndaqqet. Inkidbet u ntefet fuq xkaffa. Jew inkella ila mijiet ta' snin ma tindaq. U dawn sa naqduhom flimkien fi produzzjoni. L-ewwel sa ssir forma ta' kunċert fl-10 ta' Diċembru li ġejjin. Mbagħad fi 26 u 27 ta' Mejju tal-2023 sa tittella b'mod bil-kostumi, bil-palk, bix-xenografija, bid-dwal kollox. Hija forma ta' opera, ġifieri xorta, bħala l-format huwa opera. Hija opera però magħmula minn biċċiet differenti ta' opera. Biex nesponu daw il-ġawar li aħna għandna il-ħolma ta' għana li xi darba daw l-opri hemm minnhom sħaħ li qatt ma ndaqgħu. Daqshekk, vero? Iva, minnhom sħaħ u sibna minnhom fid-djar tan-nies jiġifieri. Illi xi darba nkunu nistgħu ntellgħuhom bħal ma ntellgħu il-Verdi u ntellgħu il-Puċċini u ntellgħu l-oħrajn għalfejn li ma ntellgħux il-Maltin. Hemm mużika sabiħa immens, jiġifieri, hemm mużika. Dan huwa proġett li jmiss li kif qed ngħidu fl-2025 u xekk jiġifieri baqgħu. L-2025. L-opra tiegħi trap. Sewwa le. Sena dieħla. Sewwa. Ġawar Misjub. Issa ħadifu l-kol fil-fatt qed nieħu gost ġie reġgħu rid l-email għal min hu interessat biex jieħu sem għax issa nibdew naħdmu li nixtieq ma jimportax insemmi għal xi importanti ħafna. Ħan waqfek għax importanti u għax appuntu. Ħan fu għal waqfa u kif niġu lura biex nikkonkludi f'xi ħaġa li naturalment hija importanti wkoll. Waqfa qasir inkunu magħkom dalwaqt. Edin nitkellmu għal mistednin ta' għanna Sur Viktor Galja, il-Dr. Ruben Paċ, Nicole Vassallo u Fiorella Coleiro fuq Belt il-Bniedem u l-pjattaforma x opportunitajiet ukoll offrit permezz għal-produzzjoni tagħha. Naf li xi ħaġa bħal din immaġna li fejn jitlu spejjeż u fejn jitlu kif ħadd laħħaq biex ittella produzzjonijiet bħal dawn mhux daqshekk faċli mill-baġġeġ li wedġista' jkollu f'idejhux.
kif kienu jgħidu għadhom jgħidu bla flus la tanna u la ekku. Però napprezza li tissemmi għaliex irrid nirringrazzja l-Art Council Malta li fdatilna budget sostanzjali mhux nitkellmu Hollywood. Kollox relattiv ukoll. Iva. Ikollok budget li inti tista' tippjana u tista' taffordja li timpjega nies professjonali li qed jagħtu commitment 100% għaliex hemm tajjeb li ngħidu li 300 studenti jew persuni extra li jaħdmu dawn l-affar tal-produzzjonijiet daħat ma jitħallas, ġifieri kulħadd inklusin inkun mur hemmhekk extras tieħu gost imma tagħti daqqa tit sejn titgħallem ħafna tkun qed tosserva in-nies on set li hija differenti minn wara l-istudenti. Mhux ta' minn qed jieħodha for granted l-assolutament. Allura nirringrazzja l-Art Council Malta ħafna li fdawna dawn il-fondi dan il-budget u budget line vote tal-gvern li qed joħroġ kull sena li llum għadda għall-Ministeru tal-Edukazzjoni li jistgħu ninvestu fih għalhekk. Għalhekk stajna ssir kif qal Dr. Paċ riċerka titħallas ma tistax inti tmux imkien ta' fif qed titkellmu fuq għadek ma bdejtx il-produzzjoni għandek ħafna proċess ta' procurement qawwi fejn inti taf li dawk il-ftit fondi li għandek qed tonfoqhom bl-iktar mod ġust biex tella dil-produzzjoni tagħti l-opportunità wara kollox l-istudenti. Ma nimmaġna wkoll li jonqos il-parti wkoll l-oħra il-kummerċjalizzazzjoni ta' produzzjoni lej li naturalment intom ma nasibx biex titlu fiha. Imma xorta parti mill-esperjenza għax inti jekk inti qed tella produzzjoni bħal qed tellaħħa wkoll biex xejn tkopri l-ispejjeż u tagħmel xi profitti wkoll illi minnhom fiha hija sfida mhux żgħira. Il-fatt li dawn huma scale tal-istat allura kif jafru studenti huma kif ngħidu highly subsidized, jiġifieri s-sussidju fuq it-tagħlim huwa enormi, jiġifieri m'hemmx paragun mal-privat fejn tidħol ħlasijiet jiġifieri. Naħseb illi jekk investu tajjeb dawn il-fondi kapaċi nipproduċu xi ħaġa ta' klassi jiġifieri u li aħna nistgħu nkunu gburin bija. L-iżvantaġġ li għandek imbagħad allura l-fatt li inti m'intix non-profit organization żommok lura milli tista' tagħmel profit. Jiena naħseb li didja area interessanti ħafna li semmejt inti qed inqa' jiem anke ma' superjuri tiegħi fih dan il-Ministeru biex nifhmu li dan hawnhekk tħallna ġodinja interessanti ħafna li nitkellmu dwarha dak li jgħidulu l-entrepreneurship. Titkellem fuq l-entrepreneurship imma altru titkellem dwar altru tagħmilha. Jiġifieri iva, jista' jagħti l-każ fil-fatt bħalissa qegħdin nippreżentaw il-film diversi festivals barra minn Malta biex naraw daqsxa waħda. Ifhem, aħna qed titgħallmu wkoll mal-proċess. Jiġifieri kif qal Ruben. U dak qal użu. Aħna ġejjin mid-dinja edukattiva, jiġifieri mhux ma jinteressanix il-prodott, mhux ħażin, jiġifieri rridu prodott kemm jista' jkun tajjeb. Imma il-proċess li wieħed jgħaddi minnu huwa hemmhekk isir it-tagħlim, the learning, the learning, that's where it takes place. Mhux hekk nimmaġna, jiġifieri dik l-esperjenza kollha li wieħed jista' jieħu wkoll. Ma semmejniex nista' l-cast, ma nafx forsi ta' min nideferru għal xi nies fil-kast. Il-kast prinċipali kellna lil Nicola Said soprano, lil Claire Gigo mezzo soprano, Charles Vincenti tenur, Angelo Muscat tenur, Ken Scicluna bħala baritnu, Luis Andrew Cassar bħala baritnu wkoll u Fiorella Corelo bħala tifla soloist. Mbagħad kellna il-kor tal-adulti tal-School of Music, il-Young Voices tal-School of Music li huwa il-kor ta' tfal, kellna jazz trio wkoll mill-iskola u kellna wkoll banda. Kellna banda tal-festa li naqdet ukoll minn studenti tal-iskola. Dawk huma il-kast. Sawa, mhux għamin qed isemmi wkoll, qed nitkellmu ftit fuq l-esperjenzi u li rajna wkoll. Però onestament Astrid ukoll Astrid Kaċċatore soprano li kienet besi li qalet il-kelinu
jina minn nistan l-lumme fuq l-ismijiet, għax kieku knajda kemm il-darba għet nħares lejn l-ismijiet biex ma nħawwaġ taqhom, ġifieri ngħid nisimak lilek issemmi l-ismijiet. U kont ngħid ma kif niftakarhom lejbilek is-sina. Imbagħad, veru. Kif kemm il-darba kemm ċekkhom. Għandek raġun allura. Allura nimmaġna, nimmaġna wkoll. Ħan saqsi waħda lil Nicole. Nicole, l-għan principali konta dell-esperienza kien appunto li kulmini ħosem, bħal waħad semminti, imess ma dawn id-diversi aspetti ta' produzzjoni li forse mhux normalment inti bħala performer kollok esperienza ta' ħom. Nafx forsi tista' tillabora ftit fuq din it-tip ta' esperienza, forsi kif tara kif tista' tgħinek ukoll fil-futur tiegħek bħala performer, bħala kantanta. Jien l-esperienza primarja tiegħi hija fil-korijiet mostly u f'choruses ta' opri, ġifieri fuq palk. Il-proċess għalihom hija differenti għax inti qed tipprepara rehearsals, għandek kunċert, performance, ħadd il-feedback tal-udjenza dak il-ħin. U ħadd gost u għaddiet mentri il-film kien pjuttost differenti, recording sar qabel. Mbagħad waqt li inti qed tiffilmja Ija, u ambjent totalment ġdid u totalment differenti għandek nies bil-kamera. Dik l-udjenza tiegħek. Eżatt, u ma tafx in-nies kif ħajrispondu, inti mort, m'għandekx ċabċib u hekk wara l-estejt ix-xena u għaddejta li miss. U xena tagħmilha 20 darba qabel. Ekku. All right, eżatt. Hija xi ħaġa ġdida u sabiħa tiftaħlek l-opportunità li jekk inti jekk trid jekk tgħid ara din vera toġobni. Tista' tiddeċidi li eventwalment forsi tiffoka fuq hekk il-quddiem. Kienet esperjenza bżonjuża għax m'għandniex daqshekk opportunitajiet naħseb fejn jidħol speċjalment opera film kien kunċett ġdid. Mhux hekk żgur, onestament ma tantx kont ekku rajt minnhom. U ġifieri tixtieq tiżviluppa fejn jidħol kant prinċipalment, ġifieri fejn jidħol l-opera kant liriku jew klassiku, klassiku hemmhekk. Iva. Tajjeb, Barra Nar Fiorella, inti lat ikber, x'tixtieq issir? Meta nikber irid inkun tabiba għax tabiba titis. Għax avoja nħobb il-performing arts u l-kant u hekk vera nħobb ix-xjenza wkoll. U irid inkun tabiba biex ngħin nies, speċjalment it-tfal, biex ikollhom futur li mhux hekk ikunu unlucky li ikollhom futur aħjar u mhux bil-battikati żejda. Insomma, naħseb tkun sabiħa wkoll waqt li qed tittihom injection peress biex kan talhom xi waħda wkoll. Mhux tajjeb ukoll li dak li jkun ċerti każu jibża. Forsi bħalma kont nibża biex minnhom jien kont nibża nafta tfarijiet ma dakont iża. Imma interessanti, mela tkun tabiba la tikber. U forsi studenti tobba li ħadu sem fil-ċilli. Ċitieta parti mill-gore. U dak sabiħ. So fuq ġawar, forsi nistgħu wkoll nikkonkludu ftit fjanzu iktar informazzjoni u anke jekk kaw min forsi jixtieq jiħużem jew jixtieq jippreżenta ruħu anke għal xi auditions ma nafx hux il-każ, jista' jagħmel hekk jew le. Iva, jista' jibgħat email fuq l-adress li inti wara fuq l-iscreen li huwa l-email tal-kulleġġ tal-Michiel Anton Vassalli. Sa jsiru auditions jew interviews skont ruoli li wieħed japplika lihom għax se tapplika bħala kantant solist, kantant tal-kor, bħala performer tal-istrumenti għax aħna krejna wkoll orkestra żgħira professjonali u ħanżidu l-istudenti magħha. Jista' jaħdem bħala assistant stage manager pereżempju, assistant stage director, bħala backstage. Jista' jaħdem bħala assistant costume designer, assistant stage designer. So hemm x'imkien l-istat ta' dawn l-opportunitajiet li jew bħala kulleġġ. Interessanti ħafna. Fuq il-website ta' kulleġġ hemm il-lista kollha ta' l-affarijiet kollha li wieħed jista' japplika għalihom. U f'kull rwol ħajkollok bniedem professjonali miegħek illi qiegħed jagħmellek il-mentoring u tixxedu wjah u ma tagħmel biċċa xogħol u interessanti ħafna. Proġett interessanti ħafna x'kif qed tgħidu intom dik li tmissma minnu aħna ngħidu l-ħobs teħil minn jaf jek lu sewwa. Ma billi inti tkun qiegħed ħdeħ u tagħmel joħdeha u tagħmel dak li qed jgħidlek tagħmel inti. U tagħmlu bi-spirtu li titgħallem hija esperjenza tremenda. L-kulleġġ li issa għandu l-liċenzja għal bħala istituzzjoni għall-edukazzjoni ogħla. Ħloqna kors li tradizzjonalment nafuh bħala O level, MQF level 3, li propju jibni fuq l-ħtiġijiet li għandu bżonn
a prospective artist f'da settur. Allura fejn qabel għadnilhom grazzi tal-ħattu sem, d-darba nixtiequ nagħtu din l-opportunità wkoll li min irid jieħu din bis-serjetà bħala studju jista' anke jieħu kwalifika. Ekku, interessa taħfna. Ja, nirringrazzjakom ħafna tal-ħidma tagħkom għax verament tidher li huwa proġett interessanti. Forsi neħdu for granted daw l-opportunitajiet li għandna aħna, għandu kulħadd naturalment, illa għaliex ma nkunux nafu bihom u aħna għalhekk nixtiequ nservu wkoll ta' vuċi żgħira biex intom tkunu tistgħu twasslu dan il-messaġġ ta' ħidma li qed tagħmlu intom. Jiena taf l-aħħar ħaġa inti qatt dehrt fuq television qabel illum. Inti? Ġieli dehrt fuq television. Ġieli, immaġini kontek qed intervistaw jiġifieri wkoll l-għemela sal-assir tabiba. U l-assir attriċi, u l-assir kantanta famuża ftakar. Illi l-ewwel darba li kellek intervista kienet miegħi. Tajjeb, mhux tinħaq. Tiftakarha di. Joseph Bonello, għidhom min dak kienet l-ewwel darba li kelli intervista fuq television. Ħallek itmur għall-injection ma twejjection. Ekku naħseb meta tkun naħseb sa jkolli bżonn iktar minn injection, meta tkun sa tabiba. Ma ħallu. Nawgurakom ħafna. Grazzi tal-ħidma tagħkom, grazzi għal kontu magħna. U nawgurakom ħafna fil-ħidmiet tal-futur tagħkom ukoll. Interessanti ħafna, però issa wasalna l-waqfa qasira qasira nkunu ma kważat.